Ġuvni ta' 25 sena mill-Ħamrun ġie kkundannat 11-il xahar ħabs u ġuvni ieħor ta' 18-il sena minn Ħalqormi ġie kkundannat 11-il xahar ħabs sospiżi għal 4 snin. Wara nstabu ħatja li ppruvaw jisirqu minn dar f'Marsa Skala. Il-każ seħħ f'Settembru li għadda iżda fil-qorti ntqal li s-serqa ma saritx minħabba xi ħaġa aċċidentali. Hawnhekk huma nstabju ħaditja wkoll li għamlu ħsarat fuq affarijiet personali ta' Daniel Mallija. Morris Arrigo ta' 45 sena minn San Ġiljan inbagħat 6 xhur ħabs wara li inqabad jisraq minn diversi ħwienet. Quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud Arrigo wieġeb ħati li fl-10 ta' Jannar seraq 3 fliexken tax-xorb minn 2 supermarkets, wieħed fil-Fgura u ieħor f'Ħażabbar. Arrigo nstab ħati wkoll li nhar il-ġimgħa reġa' seraq mill-istess supermarkets u eventwalment ġie arrestat. L-akkużat wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontri. Il-qorti rrakkomandat li l-akkużat jingħata għajnuna professjonali minnu fih sabiex jeleb il-problema ta' droga. Youssef Karim minn Niġerja nbagħat sena ħabs wara li nstab ħati li siefer passaport fals u li juri ċediv. Nqabad f'Ruma u reġa' nbagħat Malta biex jiskonta s-sentenza tiegħu. Fil-qorti ntqal ukoll li se jkun estradit lejn pajjiżu wara s-sentenza. Fil-qorti l-akkużat kien assistit minn interpret u der emozzjonat l-imputat ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Is-seduta kienet impreseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud. Fil-waqt il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur tal-Immigrazzjoni Frankie Zammit għall-akkużat der l-avukat tal-għajnuna legali Josette Sultana. Xan Farrugia ta' 30 sena minn Birkirkara nżamm arrestat wara li fis-6 ta' Jannar seraq 65 euro minn lukanda li tinsab il-Gżira u oġġetti oħra li għandhom valur ta' aktar minn 2000 euro huwa kien akkużat li għamel dan bil-vjolenza. L-akkużat instab ħati wkoll li l-ġimgħa wettaq serqa ta' 420 euro minn stabbilment li jinsab fil-Gżira. Farrugia nstab ħati wkoll li kien qed iġor fuq strument li jaqta' u bil-ponta mingħajr permess li juri ċedif u li kiser il-kondizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest u għawieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Erol Aġus ta' 40 sena miż-Żejtun inbagħat 4 xhur ħabs wara li nstab ħati li kiser il-kondizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest. F'sentenza li kienet ingħatat mill-Maġistrat Aron Buġejja f'Marzu tal-2019 huwa kien ordnat li jkun id-dar fid-9 ta' filgħaxija u nstab ħati li fil-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-Sibt daħal id-dar f'nofs il-lejl. Il-qorti ordnat li l-akkużat iħallas garanzija personali ta' 10,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.